Għal Marie Louise Coleiro Preca l-jum tal-ħatra beda b'mod normali. Il-president u r-raġel tagħha Edgar jistenbħu mal-erba u nofs filgħodu biex jgħidu r-rużarju. Infatti l-ħsieb tal-familja huwa li familja li titlob flimkien tibqa flimkien. Marie Louise Coleiro Preca mdorija tibda twieġeb l-emails u t-telefonati minn qabel titla' x-xemx. Fil-ftit ħin liberu illi kollha tħobb tmur mixjiet twal fil-kampanja flimkien mar-raġel tagħha. Iżda kif qalulna nies qrib tagħha, dan l-aħħar kienet qed tkun kważi impossibbli minħabba li tispiċċa tieqaf biex titħaddet ma' dawk illi waqfuha. Għalhekk saret tippreferi segwi xi programm televiżiv fil-ftit ħin fuq ir-rieħ illi kollha. Għalkemm illum żgur li ħin liberu kien skars, il-familja tagħha komplet b'mod normali. It-tifla tagħha Angie attendiet lezzjoni fl-Università ta' Malta mit 8 sal-10 ta' filgħodu. Il-familja preparat ruħa fl-appartament tagħhom stess fħal Balzan biex fissa tgħin telqu mid-dar. Tmiem il-ġimgħa l-familja se tqattaw id-dar biex imbagħad tibda tipprepara bil-mod ta' tranzizzjoni fil-palazz ta' San Anton ftit kantunieri biss bogħod mill-appartament tagħhom. Ir-raġel ta' Marie Louise, Edgar Preca, huwa magħruf minn dawk qrib tiegħu bħala il-first. Mhux għax issa huwa l-first gentleman, iżda meta kien żagħżugħ kien prova jilgħab logħba biljards u b'mod ċajtira assoċjawh mal-ewwel diviżjoni. Fil-bogħod jiġi minn San George Preca. Interessanti li hemm saħansitra esperti bħal Charles Said Vassallo li jisqu li Marie Louise stess tiġi minn prinċipessa Russa. Marie Louise Coleiro Preca tħobb tilbes ħafna l-iswed. Infatti kien biss bi ftit persważjoni li bdiet iddaħħal aktar kulur fl-istil tagħha. One News huwa informat li l-materjal tal-libsa li libset fil-jum tal-ħatra nxtara minn barra fil-waqt li l-libsa nħadmet hawn Malta. Marie Louise Coleiro Preca jagħtini President tar-Repubblika Mara u għall-ewwel darba waħda miż-żewġ uffiċjali tal-Armata li jiffurmaw l-aide-de-camp se tkun Mara. Il-President il-ġdid mhix se titlef ħin, l-ewwel żjar uffiċjali se ssir is-Sibt f'Għawdex, fejn fost oħrajn se żżur il-Fondazzjoni Arka u hemmhekk tattendi għall-Quddisa. Wara se tattendi l-ftuħ uffiċjali ta' Dar Emmaus.